u ħareġ barra li ħadd 50,000 bħala kickback. Ħadd tagħmel apoloġija? Ħuna paċenzja. Jiena llum persuna. Ma din mhux xi ħaġa le mhux ħaġa tad-daħħal dawn flus il-poplu. Din hija l-mara tal-eks Ministru Clayton Bartolo Amanda Muscat affaċċjata bid-domandi tal-ġurnalist tal-pjattaforma Side Street illi daħal fil-kafeterija tagħha fin-Naxxar jistaqsi jekk illi qed jingħatu x'kollu minnu u jekk hux se tagħmel apoloġija. Paċenzja jekk tidu kafe nagħmilulna. Amanda Muscat fl-ebda mument ma ċaħdet illi ħadet 50,000 euro bħala kickback u fl-istess waqt ma għamlet ebda apoloġija għall-allegat tixħim u lanqas għal paga li tlaħħaq l-eluf ta' euro għal xogħol ta' konsulenza li m'għamlitx. Trott lura l-flus. Inti qrajtu il-rapport tal-Standards Commissioner? Għadhom kif qalu u ħareġ barra li ħadd 50,000 bħala kickback. Ħadd tagħmel apoloġija? Ħuna paċenzja. Jiena llum persuna. Ma din mhux xi ħaġa le mhux ħaġa tad-daħħal dawn flus il-poplu. Qed nagħmel xogħol tiegħi privat tiegħi, ħuna paċenzja u. Le, imma paċenzja jekk tidu kafe nagħmilulna imma. ħadd tagħmel imma d-differenza tagħtihom lura l-poplu għax Roberta Bella għadu kif qal li ħajati lura ħatati lura d-differenza. Iva, ħanati lura d-differenza. U kemm hi d-differenza? Ħudu naqa' paċenzja. Qed tikkonferma qudiem kulħadd li int ħadd lura d-differenza. Ħatrot lura d-differenza? Grazzi, ma nippreferi d-differenza. Viżibilment taħt pressjoni kbira l-mara ta' Clayton Bartolo ma ċaħdet fl-ebda mument illi rċeviet eluf ta' euro f'tixħim.